Irridu nifmu dak li verament jinteressa lin-nies, dak li jaħsbu u jinkwetaw fuqu fil-ħajja tagħhom ta' kuljum, dak li importanti għalihom. Irdu nkunu kapaċi nħossu dak li qed iħossu l-individwi u l-familji Maltin. Hekk biss il-Partit Nazzjonalista jista' jkun verament alternattiva għall-gvern li jinqata' mir-realtajiet tan-nies. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'diskors li għamel waqt riċeviment fil-każin tal-Partit Nazzjonalista f'Taslima. L-abbilta tagħna trid tkun illi nwasslu l-messaġġ illi nifhmu l-persuna u kif nistgħu ntejbu il-ħajja ta' dik il-persuna. U xed titkellem ma' tal-iskemel, u xed titkellem ma' avukat, u xed titkellem ma' xaħat fin-negozju, u xed titkellem ma' xi ħadd li għandu biżniss żgħir, aħna rridu nifhmu kif kapaċi imbidlu l-ħajja ta' dik il-persuna waħda. U biex nagħmlu hekk, irridu verament nemmnu illi aħna partit illi nemmnu f'soċjetà li importa. Adrian Delija qal li qed ikollu l-opportunità li jitkellem ma' ħafna nies li ġejjin minn oqsma differenti tal-ħajja. Iżda qed jifhem li l-affarijiet li jħasbu lil bosta nies differenti huma simili. L-uliet, l-iskola, it-trasport, l-opportunitajiet. Adrian Delija qal li aktar ma jiltaqa' ma' nies, aktar jikkonvinċi ruħu li l-Partit Nazzjonalista jista' joffri alternattiva ferm aħjar mill-Gvern tal-Ġurnata li nesa lil ħafna nies. Jiena ċert, jiena konvint illi l-messaġġ tagħna ħajkun aħjar mill-proposta li qed jagħmel il-Gvern tal-Ġurnata li ma jimpurtax min-nies. Għandna Gvern Soċjalista li ma jimpurtax mill-ħaddiema, għandna Gvern tal-Labor li ma jimpurtax mill-fqir, miż-żgħir, mill-batut. U hemm ħafna li qegħdin dik is-sitwazzjoni. Preżenti għar-riċeviment kien hemm il-membri parlamentari Ewropej f'isem il-Partit Nazzjonalista u kandidati għall-elezzjonijiet tal-Konsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew ta' Mejju li ġej.